Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono żaret għall-ewwel darba l-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn daret id-diversi faċilitajiet u servizzi li ngħataw partikolarment intiżi biex jgħinu riabilitazzjoni ta' residenti, inkluż fit-tagħlim ta' snajja u taħriġ akademiku biex ikunu mħejjin għal ħajja meta jirritornaw fis-soċjetà. Il-President rat il-ħabb edukattiv minn fejn jingħataw is-servizzi edukattivi u ta' tagħlim, il-klinika u l-kappella. Żaret ukoll il-kċina u l-forn fejn flimkien mal-persuni mħarġin ir-residenti ta' kuljum ilestu l-ikel għal kulħadd. Fil-workshops tal-Mastrudaxxi il-President rat li residenti jaħdmu fuq amara li se tintuża biex jiġu mamrin l-appartamenti ta' Puttinu Kers fil-binja li qed tiġi ristrutturata f'Londra. Ilaqgħet ukoll personalment u tkellmet ma' numru ta' priġunieri li qegħdin fi stadju differenti tas-sentenza tagħhom għal reati varji u wkoll ma' oħrajn li għadhom jistennew is-sentenza. Il-President kellha wkoll laqgħa ma' tmexxija tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi. Hi kienet akkumpanjata mill-Ministru responsabbli Byron Camilleri, il-Kap Eżekuttiv u l-Kap tal-Operat tal-istess Aġenzija Christopher Sigersma u l-Kulunell Etienne Scicluna rispettivament u s-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Intern Joyce Dimek.